B'referenza diretta għall-artikolista tal-Partit Nazzjonalista, Daphne Caruana Galizia, Franco De Bono jgħid li Laurence Di Sigigonzi hemm bżonn jieħu deċiżjonijiet biex il-pajjiż joħroġ mill-inċertezza. Laurence Di Sigigonzi għal De Bono imissu immedjatament jieħu kont tas-sitwazzjoni li jinsab fiha l-Grupp Parlamentari Nazzjonalista u ma jibqax ikaxkar saqajh għaliex din l-inċertezza qed tagħmel ħsara lil pajjiż, tenna d-Deputat Nazzjonalista. U qal li l-gvern ma jistax jibqa' sejjer hekk sa lejlet il-milied. Jekk hemm bżonn li jittieħdu d-deċiżjonijiet, dawn jeħtieġ li jittieħdu issa u mhux f'Ottubru għaliex dak iż-żmien ikun qed jipperikola serjament l-istaġun tal-festi tal-milied. Tenna De Bono, deċiżjoni bħal din tkun tfisser ħsara kbira lil pajjiż għal id-Deputat Nazzjonalista. B'referenza diretta għal mod li bieħed imexxi l-Prim Ministru, Franco De Bono qal li meta tibni ħajt u tidħol ġo fih sakemm ma jkunx hemm il-midja tgħinek ma tistax twaħħal fil-ħajt għaliex ħadd ma jemnek. Bl-istess mod jekk tħaffer ħofra s-suq minn fuqha u tieħu panċer ma tistax tweħħel fit-tajer. Tenna De Bono. Franco De Bono qal li isem Laurence Di Sigigonzi jista' jitniżżel fil-kodba tal-istorja bħala isem dak il-persuna assoċjata ma' vjolenza morali fuq dawk li ma jaqblux miegħu. Fl-istess blog huwa kompla jikkritika lil wieħed mill-ogħla organi tal-Partit Nazzjonalista, l-Eżekuttiv, u qal li l-proċeduri li adotta u l-kundanni li ħareġ immina serjament il-kredenzjali demokratiċi tiegħu.